Għaddew 42 sena mindu Malta kisbet il-Ħelsien, meta fil-31 ta' Marzu tal-1979 telqet il-bażi Ingliża. Dan tfakkar l-4 filgħodu f'ċeremonja qasira u differenti minn tas-soltu minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija fuq l-għolja tal-Ħelsien fil-Birgu. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-President ta' Malta, George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li poġġew bukketti tal-fjuri fuq l-għolja tal-Ħelsien. Din iċ-ċeremonja qasira spiċċat bid-daqq tal-Innu Nazzjonali.